2 ta' Novembru, il-fidili mejtin kollha. Fit-2 ta' Novembru, il-Knisja turi b'mod speċjali is-simpatija tagħha ma' ulieda li qed jiġu ippurifikati fil-Purgatorju. Dan il-jum huwa magħruf ukoll bħala l-Għid tal-Imwiet. Il-Knisja fuq l-art tonora b'rispett kbir lill-mejtin tagħha u billi huwa ħsieb qaddis u siwi li titlob għall-mejtin biex jeħilsu minn dnubiethom toffri suffraġi għal-jom. Sam il-bidunet l-insara kellhom ġranet fis-sena li fihom kienu jiftakru b'mod aktar mis-soltu fil-mejtin tagħhom. Fis-sena 800 kien sar ftehim bejn il-monasteri ta' San Gall u ta' Reċinnaw. Fl-14 ta' Novembru ta' kull sena issir tifkira ta' reliġjużi mejtin taż-żewġ komunitajiet u kull saċerdoti għaddess 3 u disiet. Fis-sena 998 San Odilio, abbati tal-monasteru ta' Cluni, ordna li il-membri tiegħu josservaw 2 ta' Novembru bħala jum it-tifkira tal-insara mejtin kollha. Dan il-jum ta' tifkira daħal fil-monasteri oħra. Fis-sena 1008 Leġi, Belġju, kienet l-ewwel dioċesi li adottat dan l-użu. Minn hemm baqa' dejjem jinxtered bla ma qatt ġi impost uffiċjalment mill-Knisja. Fil-gwerra l-kbira, il-Papa Benedittu 15 fl-10 ta' Awwissu tas-sena 1915 estenda dan l-użu mal-Knisja tal-Punent u iddikjara li kull saċerdot jista' joffri 3 qudisiet, waħda għall-irwieħ tal-Purgatorju, oħra għall-intenzjoni tal-Papa u oħra skont l-intenzjoni tas-saċerdot, li għal din tal-aħħar biss is-saċerdot jista' jieħu l-elemosina. Santu Wistin jgħid li l-Knisja turi li hom billi titlob għall-insara kollha mejtin sabiex dawk li ma jkollhomx ġenituri, tfal, raba jew ħbieb li jagħtuhom dan is-servizz allura jirċevuh mill-Knisja l-om devota u komuni ta' kulħadd. Il-Papa San Giovanni 23 jiddeskrivi din it-tifkira tal-mejtin kollha li niċċelebraw illum bħala meditazzjoni fuq veritajiet eterni li turina xinu dak li għaddi u xinu dak li jibqa' jeżisti. Fil-liturġija tal-mejtin, il-Knisja tgħidilna li għal dawk li jemnu falla il-ħajja ma tintemx imma tinbidel. Fit-tmiem iż-żmien tagħna fuq l-art darna tinbidel f'waħda għal dejjem. Dan il-kliem il-Knisja temnu fuq kliem Kristu li qal jiena u l-qawmin u l-ħajja. Min jemmen fija anki jekk imut jgħix, u min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Ġwanni kapitlu 11, versi minn 23 sa 26. It-talb tagħna għal uħudna il-mejtin isaħħilna wkoll it-tama li aħna qatt nieħdu sehem fir-riżurruzzjoni ta' Kristu. Qatt jhom omulej il-mistrih ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddililhom, jistriħu fis-slim. Amen. Qari mill-ktieb tal-Isqof San Ambroġ fuq il-mewt ta' ħuh Satiru. Imisna nintebħu li il-mewt iqlieħ u l-ħajja kastik. Għax għalhekk San Pawl jgħid għalija l-ħajja i Kristu u l-mewt ir-reb. X'inhu Kristu hawn jekk mhux il-mewt tal-ġisem u l-ħajja tar-ruħ? Mela, ħammutu miegħu biex ngħixu miegħu. Għandna nidraw immutu kuljum u nħobbu drawha bħal din. Għaliex b'hekk ir-ruħ tagħna tidra tinqata' minn kull ma jħajjarna f'din id-dinja u qisha tola l fuq fejn ma jilħuqwiex ix-xewqat tad-dinja biex jorbtuha magħhom. B'hekk ruħna tilbes is-sura tal-mewt biex teħles mill-kastik tal-mewt ta' dejjem. Il-liġi tal-ġisem ikontra l-liġi tal-moħħ u twassalna għal-liġi tad-dnub. Kif se neħilsu dan? Min se jeħlisna minn dan il-ġisem tal-mewt? Nissieħaj lill-Alla permezz ta' Ġesù Kristu sidna. Għadna trabi, ħanamlu dak li jgħidilna. Il-grazzja ta' Kristu il-fejqan tagħna u l-ġisem tal-mewt u ġisimna. Nitbehdu mill-ġisem biex ma nibqgħux il-bogħod minn Kristu għalkemm għadna fil-ġisem, ma nfittxux dak li hu tal-ġisem
għalkemm ma marbux minna dak li juta l-ġisem, għalkemm ma marbux minna dak li titlob minna n-natura tagħna, infittxu aktar dak li tagħtina l-grazzja. X'ngħid aktar? Bil-mewt ta' bniedem wieħed ġiet mifdija d-dinja, kieku riet Kristu seta' ma jmutx, iżda derlu li m'għandux jaħrab mewt mistkerħa u qies li ma setax isalvana b'mod aħjar milli jmut għalina. Għalhekk il-mewt tiegħu hi l-ħajja tal-bnedmin kollha. Aħna immarkati bil-mewt tiegħu meta nitolbu inħabbru l-mewt tiegħu, meta nqazzu inxandru l-mewt tiegħu. Il-mewt tiegħu hi rebħ, il-mewt tiegħu hi misteru. Il-mewt tiegħu hija l-festa kbira tad-dinja ta' kull sena. X'nistgħu ngħidu aktar fuq il-mewt ta' Kristu? Minn dak li urina l-mulej, kienet il-mewt biss li fiċċet l-immortalità, kienet l-istess mewt li fdiet il-mewt. Ma għandniex mela nitniktu għall-mewt li biha ġiet is-salvazzjoni ta' kulħadd. Ma għandniex naħarbu l-mewt li l-iben ta' Alla ma stmerx u ma warrabx minna. Il-mewt ma kienitx mill-bidu fin-natura imma daħlet wara. Fil-bidu Alla ma għamilx il-mewt, imma mbagħad tajilna bħala fejqan. Dan għaliex minħabba l-mewt u d-dnub il-ħajja tal-bniedem ittaqlet bix-xogħol ta' kuljum u bit-tiġrib li ma jinfelaħx. U hekk il-ħajja saret tassew imsejkna kien meħtieġ li dan id-deni kollu jasal fit-tmim tiegħu u ngħatat il-mewt biex tagħti lura dak li l-ħajja kienet tilfet. L-immortalità hi toqol u mhux barka jekk ma jkunx hemm il-grazzja ta' Alla. Ruħna trid teħles minn din il-ħajja ta' taħbit u minn dan il-ġisem imħassar bid-dnub u titħabad biex tasal għas-saltna tas-sema biex tfaħħar lill-Alla. Hemm Ġesù jaraw it-tieġ tiegħek, hemm fejn l-arusa tiegħek fost il-ferħ ta' kulħadd tittieħed mill-art għas-sema, mhux aktar imjasra mid-dinja imma marsa għal dejjem mal-Ispirtu għax quddiemek jersaq kull bniedem. Il-qaddis David dan xtaq l-aktar li jara u jaraf dan il-għena. Għalhekk qal ħaġa waħda tlabt il-mulej, ħaġa waħda nfittex li nagħmel f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitgħaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej. Jien li l-mulej nqastu kemm il-darba, ċħadt imħabtu u ksirt miegħu. Imma hu antiċipa id-djufija tiegħi u tan il-qrar, is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni, biex jerġa' jħabbibni miegħu u qiegħed jagħmilli stedina speċjali biex nersa' aktar lejh. Għax kif nista' ngawdi l-ħajja meta jien miġġieled ma' minn tan il-ħajja? U kif nista' ngawdi l-ħajja u nkun ferħan meta m'għandix il-paċi tiegħu f'qalbi? Fuq kollox, jista' jkun li m'għandix żmien daqskemm qed naħseb. Il-musbih jista' jintfieli bla mistenni, għax kif jgħid San Pawl, jum il-mulej jasal bħal ħallil bil-lejl, l-ewwel ittra lit-Tessalonkin kapitlu 5 vers 2. U jekk ma nkunx ippreparat, ikun tard wisq. U int, il-bagalji tiegħek lestija tluq li jista' jiġi ħabta u sabta bla avviż u bla età. Talba, fit-tiba tiegħek mulej għati widen għat-talb li qegħdin nagħmlulek biex kif jissaħħaħ it-twemmin tagħna fil-qawmin ta' ibnek minn uwiet hekk titqawwa t-tama tagħna fil-qawmin mixtieq tal-qaddejja tiegħek kollha għall-ħajja. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.